L-edukazzjoni hija waħda mill-aktar investimenti importanti li jista' jagħmel pajjiż. Investiment f'uliedna, investiment fina nfusna. L-uniku riżorsa naturali li għandu dan il-pajjiż. Iżda l-gvern ta' Joseph Muscat jidher li dan is-settur mhuwiex wieħed importanti. Saħaq dan il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Pooley waqt li kien qed jiġi intervistat minn Reno Buġeja fil-programm Dis-Set. Clyde Pooley semma l-problemi li qed jaffaċċja pajjiżna f'dan is-settur minħabba nuqqas ta' pjanar serju min-naħa tal-gvern. Jekk inti tara sempliċiment il-bini ta' skejjel ġodda, aħna konna nitkellmu fuq skola ġdida kull sena. Illum nipposponu skola ġdida kull sena għax ma l-estu imqar fil-ħin. Konsegwenza li tfal tagħna jitgħallmu fil-mobile classrooms, fil-containers, għajdilhom milli trid. Jekk inti tara l-għalliema, għandna ċaru tont il-politika tal-gvern ma titkellimx ma' xulxin. Il-politika ekonomika li tkabbar il-popolazzjoni mal-politika edukattiva. Jgħal titiżid l-iskejjel, titiżid l-klassijiet u titiżid l-għalliema. Qed nerġgħu naraw illi għandna nuqqas tal-għalliema. Clyde Pooley semma wkoll il-problema li għandna f'pajjiżna fir-rigward tal-ammont ta' studenti li jitilqu mill-iskola kmieni fejn fl-Ewropa għandna fost l-ogħla rata ta' early school leavers. Huwa saħaq li jidher ċar li hemm nuqqasijiet kbar fil-qasam tal-edukazzjoni fejn hemm nuqqas ta' governanza tajba f'dan il-qasam. Fil-fatt anke f'affarijiet bażiċi bħalma huma dawk relatati ma' tiswijiet, il-gvern m'għandu ebda pjan. Fuq il-proposta tal-gvern li l-iskola tkun obbligatorja sal-età ta' 18-il sena, Clyde Pooley qal li l-gvern qabadu fajjar din il-proposta mingħajr ebda ħsieb fuq il-konsegwenzi. Għandek għallima biżżejjed biex tagħmilha di. Għandek spazju biżżejjed. Kif qed titkellem fuq iktar snin ta' edukazzjoni meta inti tal-lum qed tallimhom fil-containers, għad tal-lum għandek fejn tgħallem. Mela dan il-gvern biex isolvi l-istatistika ħażina li għandu fl-early school leavers, ħarġilna bdi bħalma snin ilu tiftakar ħarġilna b'tar repeater class. Illi kien ukoll għafuqa. Huwa ċar l-anki il-gvern mhuwiex preparat. Fis-stess programm, il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo ammetta li hemm uħud minn dawk li qed jaħdmu fiċ-child care centers li mhumiex imħarġa biżżejjed ma' tfal ta' età daqstant tenera. Jekk għandna bżonn li nkomplu nħarġu lill-edukaturi ma' dawk it-tfal, li rridu nindirizzaw u vera rridu nindirizzaw dik biex niżguraw li dawk kollha li qegħdin ma' dawn it-tfal ikollhom it-taħriġ kollu tagħhom meħtieġ. It-taħriġ ikun kollu tal-istess livell. Fi kliemu stess Bartolo ammetta li f'Malta hemm problema kbira ta' nuqqas ta' għalliema. Jekk tgħidli għandek problema iva fil-qasam tal-matematika, fil-qasam tal-Ingliż, fil-qasam tal-istudju tal-kompjuter, fil-qasam tal-Franċiż, dawk iridu naraw biex fis-snin li ġejjin ikonna iżjed għalliema. X'int inkwetani li fl-aħħar 3 snin, 4 snin ħadd ma daħal għall-MTeach, jiġifieri fil-masters tal-matematika. Dan hekk kif fil-bidu tas-sena skolastika li bdiet xahar ilu rajna nuqqas kbir ta' għalliema f'diversi suġġetti b'detriment għall-edukazzjoni ta' uliedna, problema li għadha tippersisti sal-ġurnata tal-lum.